Nsellem lilkom it-telespettaturi ta' Xejk u grazzi tal-li erġajtu inaqqattu magħna għal dan il-programm Local Angle. F'din is-siegħa mister konna żewġ intervisti ma' aktar artisti lokali nkomplu nippromuvu lill-mużika lokali u nfakkarkom biex tiċċekjaw il-Facebook page ta' Local Angle. Tiskun tistgħu tagħmlu like u tibqgħu aġġurnati b'dak kollu li kienet jiġri hawnhekk. Tistgħu tagħmlu like kif tkun ukoll fuq Facebook il-Facebook page ta' Xejk. Fl-ewwel parti ser nintaqa' ma' Vinny Vella Jnr fi fatt jinsab ħdejja, grazzi ħafna tal-li ġejt. Grazzi lilek tal-istedina. Naf li familja tiegħek hija involuta sew mhux ħażin fil-mużika, ma forsi tkellimna kif bdiet il-karriera tiegħek. Aħna kif fatt inti l-familja kollha. Tziju kien idoq il-bass, tziju lieħor kien idoq il-drums, tziju lieħor kien idoq il-kitarra, kuġina kien qed kanta, kollha ġifieri mistieri Vinny kien idoq. Kulħadd fimni forsi intom ma tiftakrux imma nies naqsi ikbar minna jiftakruhom sewwa. Dak iż-żmien tal-belt, il-premier u hekk tifhem jiftakru. Ovvjament bil-forsi hemmhekk kellha tmur ħajti fil-mużika. Bdejt miegħu fil-fatt meta kolli meta kelli 15. Int magħruf li ddoq il-pjanu. Fil-fatt kma ta' jkun hemm xi okkażjoni ikollok okkażjoni li anke tkanta ma' kantanti oħra, ddoq ma' kantanti oħra. Fost oħrajn imma forsi tgħidilna xi strument mużikali ieħor li xtaqt li tagħżel minn flok il-pjanu. Ja, id-drums xtaqt tagħlem. Id-drums. Oriġinarjament. Ma dak iż-żmien kienet meta tmur iddoqx imkien issib il-pjanu hemm, mhux bħallum, illum il-pjanu tittieħdu miegħek, tittuħu l-PA. Għalli tħallem il-pjanu, għalli sma minni, għax il-ġonra għas, għalli għalli l-għat il-ġonru iktar. Ma id-drabs, id-drabs nħobb ħafna u l-bass, il-bass nħobb ħafna. Illum il-ġonra ta' l-influenzi tijak baqaw l-istess ta' Mr. Xusani Lupa, per eżempju? Iva, ta' Ija, pal-artisti barra li. Ija, jina, ovvijament, kif konna t-tkelmu f-sitt qabel, jaħob il-Beatles. Il-Beatles u Steve Wonder, jina, dawk, li idoli gbar tiegħi, però kollha ħriġna mir-rock. Missejna kull stil ta' mużika, jiena ġifieri l-ewwel konna anke l-Purple, Deep Purple kienu jogħġbuni mmezz, qed tifhem, ma mbagħad tevolvi naqra, mbagħad dħalt fl-istil tal-jazz, u l-jazz meta tmismijaw u jekk tmismijaw sew ma titilqux malajr. Jien naħseb il-jazz huwa l-iktar mużika kreattiva li hawn, l-iktar stil ta' mużika kreattiva li hawn. Ġifieri llum il-jazz huwa għall-qalbi ħafna. Bladubju, ħafna nies fil-fatt jassoċjawk ma' jazz. Iva, iva, però ma tistax taħdem bil-jazz biss. L-mużika ħobba kollha basta tkun tajba fl-opinjoni tiegħi. Ġifieri xi ftit snin ilu ġejt porta nara Steve Wonder, porta nara Hyde Park u jekk jaġġej tuni jew kun nista naġa' mur naraħ ġifieri Steve Wonder. Ejwa stil kompletament differenti. Ma il-mużika nħobba. Għadu għas joġob nafna Sting, għanka l-lum għaw ħafna tajbin. Imma għaw ħafna floppin, jgħalli ti għaj medjokri ta' ukoll. Il-kwalità ta' diskrijedi. Il-pop ta' l-lum ma' naħsibx li ħadħaltu ma' l-pop ta' 70s. Floppin, jgħalli ti għaj. U li kellek ta' zestin iħor minn flok il-ġess? Diffiċ li ta' għaxina, ovvijament, meta bdejt istudja għal-pjanu, bdejt fuq klassiku, klassiku sa' biħem mezz. Imma kifatlek meta darba mbatt tevolvi u tidħol fil-linja tal-ġazz u tipprova tifhmu l-ġazz kif jaħdem, naħseb jimgħu xbalu, tibqa' hemm. Qabel ma nsemmu t-tieni album tiegħek li ħareġ is-sena l-oħra, forsi tfakkarna fl-ewwel album li kont ħriġt daqs 12 sena ilek mu ser żball. Dak infatt ikolna għamilna xogħlijiet tal-Beatles, kont qlibthom daqsxejn fuq stil jazz u kien itlaqa' tajjeb ħafna, ħafna. Ta' konna minna konċert il-Saint James, morna tajjeb, kanna naġaw namluħ għax kien hemm domanda. Alla mbagħad id-drummer qal li isma' li naw il-Grek kien bid-drums, qal li tiġli rekordja ħsini. Qal li hawn mument, kien hemm mument tajjeb u morna ġifieri rekordja jnih xi erba' sigħat. U kollox one take. M'għamilniex iktar minn two takes. Jekk kien hemm song li għamilna two takes. Hija ġennata. Però ħareġ tajjeb, ħareġ tajjeb immens, ħareġ neħsini. U naħseb laqas fadal kopji tiegħu m'għamilniex xi eluf ta', imma niftakar kellna domanda mingħajr ma promote jgħinni ħanka minn barra. Għax naħseb minn ġi jarakom, xtaqsi di jisu? Le,
jista jkun qabel li wara aħna wara l-kunċert għamil. Wara l-kunċert, eżatt. Però meta kellna domanda sidi minn postijiet bħall-Kanada għandna kif. Dak iż-żmien ma kienx hawn meta minn taxi sejn ma kienx faċli li titfgħu fuq sajts u jiddawnlowdjaw bħallhom il-ġurnata. Alla, meta kellna bajda taf kif. Ix-xukjati. U kien diffiċli għalikom li taqilbu l-diski ta' Beatles għall-Steel Jazz? Fi fatt l-arranġament kont għamiltom jien. Le, tax il-Beatles għandhom melodija sabiħa. Kull song għandha melodija sabiħa tal-Beatles, meta tisma' ċertu songs ta'. Ew, fil-fatt hemm ħafna minn għamilha di li s-songs tal-Beatles jaqilbuhom fi stilijiet oħra. Ma naħsibx li kienet diffiċli. Bat ikollok l-interpretazzjoni li hija taqleb u tagħmel l-arranġament u apportat, ma bat l-interpretazzjoni tal-individwu. Dak iż-żmien kienet kantatna din, kienet għadha fil-bidu tagħha f'dan l-istil. U kienet tagħmel biċċa xogħol tajba ħafna. U għadha kellhom sal-lum il-ġurnata taħdem magħna din. Hija nikkollaboraw ħafna flimkien. Fil-fatt hija riċenti għamil dak kunċert flimkien. U ser netkellmu wkoll minnha u nuftit ieħor ukoll dwaru. Imma tkellimna issa dwar is-CD Another Way, kienet ħarġet is-sena l-oħra u intlaqat tajjeb ukoll flok. Hija kelli tu pjaċir ikollok kummenti pożittivi u anke bin-negattivi għax inti titgħallem bin-negattiv. Another Way kienet ħolba oħra li nixtaq tagħmel xi ħaġa differenti. Jiena natukas anke ġieli nkunu qed tiddoqgħu song. Tipprova tibdilha. Għax jina l-ek ma naqbix mal-karaoke, ta' li għalix. Għax karaoke, għed jettis mal-arranġament kuntant jisw oriġinali. U l-fuċi, għala minn jittis ma jisma l-oriġinali. Jini pretendi song, prova ti għandik il-isċa ħagġa tijak. Għalek kena derwej. Ġifiri, fil-fat, għamilna għam songs ta' Stevie Wonder fiħ, għam song tal-Beatles li biex popolari xej. Ħatma jafa, Blackbird, li għan song ta' Paul McCartney. Għalli nasa għamilna fil-album il-song tal-Pink Floyd u koll. Għamilna ċiċ 13 minuta twilda. U marra għemxie original tracks tijaj, ma t-prova ta' għamil dik il-xaħġa. Ittija dak il-touch tija. Kellek u koll iċansem li f'dal-album taħdem diversi kantanti stabiliti u koll għamata. Iva, fil-fattem Nadine, fiħ, Nadine Aksisa, Glenn Vella, Francesca, forsi ħafna nies ma jafux, però Francesca tibbaż aktar fuq jazz u Latin. Il-Latin il-Brażiljan huwa l-forte tagħha. U Andreana, ovvjament, Andreana nikkollaboraw ħafna flimkien jinawi, alla kienet faċli. U kif qegħdin insemmu lil Adriana u Nadina Ksisa taħdmu ta' spiss flimkien, ikun hemm okkażjonijiet ukoll fi weekend li forsi tmorru xi lokanda partikolari. Ejja. Naħseb malaj tidraw xulxin, għax issirkom ta' fuq xulxin. Kulhom iktar milli kollegi tax-xogħol ħbieb. U jiena nemmen li meta tiddoqba persuna jew qed tibkolha kollega, ma nafx kif rajda s-kollabor. Jew anke fuq posta xogħol. Inti trid tkun ħabib ma' dan persuna, ma tistax taħdem flimkien ftul ta' ħin. Alla tiżviluppa ċertu relazzjoni li tispera li tkun tajba. U ovvjament tipprova tevolvi dejja mal-aħjar mużikalment. Kif diġa t-tenninti fl-Fjana li għadha kelkom l-okkazjoni li t-kollaboraw Edward Ellun, Adina Ksisa, Ġew Mikallef, inti u ħafna persuni oħra speċjali għadha l-okkazjoni li kelkom u kol fl-Fjana li għadha. Dak tellajna kunċert songs, tellajni konna wara l-loċċajt il-CD, deċidejna nisma t-iċnablu. Isu, fxaħġa flimkien, bana din biex niprovaw tiegħu il-ġiex CDs. Alla u ddeċidejna li ġibu ġiex guests ukoll li kienu Chris Pitelli li huwa pjanist, bravu ħafna ma ġib il-melodika għax bil-pjanu kien hemm jien. Ma ġib il-melodika u għamel biċċa xogħol ta' vera u stidinna wkoll lill-Andreana li peress li naħdmu regolarment flimkien. U ridna nagħtu dik ix-xi ħaġa daqsxejn differenti għala Ġew Mikallef li jekk qed jarana nsellimlu minn huwa drummer. Fl-opinjoni tiegħi fenomenali, drummer bravu mbeż.
Uċi Edward ellu bil-bejz li jaħdem regolarment ma' Krespiteri. Daw għandhom il-band The Residents u band uħra jisim Anwar. U ħadna pjaċir immens, ħadna pjaċir, għala anka rehearsals għamilna ftit. Ftit għamiltu? Le, ma' mniex ħafna rehearsals. U għamna għala ġeni kun emmending, jgħidni dak ifħar ispiċċaw, għajlu mbattu, għara uxie ġeni dik inar. Dak il-istess. Għara uxie ġeni mbattu, ħarsu lejx uxie, u kolla ħarġu tajbin l-endings. U fimni meta jkollok nis b'esperjenza kif imma ġew mikallef Nadin, Edward, jien, Andreana u Chris, ma jkollokx problemi. Fil-fatt, it-taħlita ta' diversi instrumenti mużikali tajn biex. Iva. Tajn ħafna anka il-ħost tal-diska. Fil-fatt, anka songs li għazilna għal-kunċert, ma għamilna songs mill-album. Però ma għamilna songs ta' tkas. Anka għamilna waħda ta' Jimi Hendrix. U kantata Nadin, kif għattilna kantata song ta' Jimi Hendrix. Ta' xkem, għal-beta' jnej għatli ta' Jimi. Għamlet bitċa xol, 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 tibdela da' xej, għattif għabu Hendrix. Kif nistan nifhem taqsmu l-idejat fl-imkien? Ja, importanti. Għaxi importanti ħafna. Importanti. Jiena ġili kelli ideja. Għabbatta tuqas kien hemm Edward darba għall-isma dien għamluha differenti. Semma l-idea ti għatlu għandek raġunta. Tu namlu hekk. Ġifieri, huwa tajjeb li jkun hemm input. Min kulħadd. Il-mużika lokali l-lum il-ġurnata jiri żdiedet tkomplet tevolvi, ma kif taħseb li miexja l-mużika lokali l-lum il-ġurnata? Il-mużika lokali qed kasaw ħafna bands tajbin, ma tistax tinnega kif kien hawn minn dejjem. Anke fis-settinijat hawn ħafna bands tajbin u kien taw l-orkestri. Kif kien hemm ta' Missieri, ta' Oscar Lucas biex tifhem. Biex jesa. Ebba l-lum jesu naħseb jena, il-muska lokali jett tiġi kolla affukata fuq l-Eurovision. U jaħas l-kantanti jett jibbasaw kollox. Fl-opinjoni tiegħi, mhux kollha, ħafna. Ma l-Eurovision, ma dawk it-3 minutes. Però hemm ħafna ikbar, sfera ikbar, mill-Eurovision. Qed tifhem fini. Dik hija l-opinjoni tiegħi. Hija sventura li f'ħafna stabilimenti qed tinqata' il-muska live. Specialment fi stabilimenti bħallu kaddi u jekk mhux kullu mkien. Mhux kullu. Però jiena meta kont żgħir, naħseb senti ma ħaqtok li xinkont itmur f'ċertu l-kaddi. Issib 3-4 piece band regolari. Kienu jisemmu, l-lum ġurnata. L-lum għalhekx tarob, l-lum għalhekx hija xi ħaġa rari. Ħasra. U ħasra kbira. Għax anke min qed joħroġ, inti li tmur tistudja, tistajjeb, imma mbagħad kemm ħadhom tistudja, inti tiddoq xi mkien. Illum il-bands l-iktar li huma attivi huma fit-tiġijiet. Iva, domin ġurnata vera fit-tiġijiet. Ma m'għandux ikun it-tiġijiet biss. Għallak inti smajt għall-argument mortiċ u smajt band tajba. Għandek fejn tismagħha barra dak it-tiġ le. Dak il-punti għaj. Jew li fl-opinjoni tiegħi, ġifieri għamilna ċertu avvanzi, però mhux f'kollox. Mhux f'kollox. Li kien hemm pożittiv huwa l-Facebook naħseb għall-artisti lokali jużaw il-Facebook għall-kummenti biex jippromovu lilhom innifushom. Naħseb din ukoll għajnitek ukoll li. Is-social media skur. Aħna meta għamilna l-aħħar kunċert li għamilna biċċa kbira li għamilna, orajt morna fuq l-istazzjonijiet, tippromowtjah fuq l-istazzjonijiet bħal tagħhom u oħrajn. Imma mbagħad illum mis-social media li ktar titaħdem. Però dak il-persuna li ġi jisibak. Mbagħad jista' jisibak b'għad oħra. Le. Jiġili kien hemm anke ġieli turisti taħni jiġu regolari f'lukanda. Jiġili jibatuli fuq il-Facebook page. Where are you playing tonight? Are you still playing? Isaqsuk. Għax li inti tmur kollox isu l-istess. Għadux ikun hemm xi ħadd idoq taf kif. U meta daħlet mentalità li ma naqbilx magħha b'daw il-keyboards. Jamlu kollox huma. Ejja, dik vera, ma biex. Ma toġobniex fl-opinjoni tiegħi jien. Ma tkunx kreattiv biżejjed. Għaxej. Ti għandek sound issettjat jew downloaded, backing, u qed taħdem bil-backing. Jien personali għandi kontraħat, ma toġobniex. M'hemmx kreattività, l-keyboard qed jagħmel ix-xogħol dan. Is-sint. Mhux int. Fil-fatt il-mużika l-kreattività hija waħda mill
punti jew lenin. Dik waħda kiexi kif għattajtet. U, ejja nagħmlu definition, xinu life? Xinu kulħadd life, life. Xinu life? Jekk qed tisma' drums, idu, u m'hemmx drummer, u mhix life. Jekk qed tisma' l-violini u l-kitarri. U m'hemmx fit tixtara kitarri u violini, mhuwiex life, bil-keyboard ħireġ. Il-backing ħireġ, jiġifieri ċertu nies qas jafu d-definizzjoni ta' life. Għandek ukoll il-website tiegħek. Ħatlek rasek. Tajjeb ħafna interessanti ħafna fil-fatt qed tgħidilna ħafna mill-esperjenzi li inti ilek fihom ilek għaddej fil-mużika. Qabel biex iddoqba band rid tkun life. Jitfawlek il-partitura u d-dieħek tal-life u trid iddoqqa. Dik hi. Tapprezza t-talent ta' dak li jkun. Ekku, f'kollox hawn hija ħaġa tal-iskantament li jekk ikollok biex issir avukat tistudja, biex issir tabib tistudja, biex għall-mos kabbira ħalla tmur. Taqbad kanta u kull min sar jiftaħ ħalq u sar kantant. Biex tara keyboard sar pjanist. Ma nafx forsi u b'idea ta' antikwati però ma jogħġbunix. Għandek ukoll il-website tiegħek fi fatt tħadd din il-ġimgħa fiha u issib ħafna informazzjoni wkoll dwarek. Website ukoll hija importanti għall-kantant. Ħafna u anke għall-mużiċist. Ħafna importanti il-website. Li fatt l-ewwel qabel inti tajjeb is-social media llum għandha effett kbir. Għax li anke jkollok konferenza minn barra u jkun ħajqabdu band. Jkun jridu jafu minn huma minn barra. Għajdu għahna għabanda ta' id-dormis maħabbat it-tali, minn barra ma' kux jafu, kun ġiħa konferenza. La, permezz tal-website, tejn ħafna, fl-opinjoni tijaj. Forse li jidinna l-website, dak li kun fejn jista jgħamme kontat miħak Facebook, biex dak li kun jista. Kollox Vinny Vella, bil-waj. www.vinnyvella.com u Facebook Vinny Vella. U dak li kun jisseb aġġornat b'dak kollu li kun jieġiru. U jgħinu daw, ta' xanka kun għadduq u ximkienġi li niktab, najt tu najt għadduq u fit-tali post. Skatta, tejn. Forse tejn dinna l-axħar kumment tiegħek b'mod temmu din intervista. Ħaf pjaċir, ħafna li ġejtaw. U jiena jekk ikolli nagħla let's keep music life. Għax jekk ma jkunx hawn performers iktar fid-dinja mhux. Tiġi naħseb jiena d-dinja kena, tiġaw ħafna problemi. Għal l-mużika nażommu għalajf fl-opinjoni tiegħi. Grazzi ħafna. Grazzi li lek kixi, grazzi tal-lilqajtni għawne. Ħappjaċina minnek din intervista vera interessanti. Ħappjaċini għaw kol. L-esperienza tiegħek fil-mużika ila ħafna snin issa. Naħseb todda xej. U stajna nivalwaw ukoll il-mużika li kienet toroġ fil-żmien li għadda u għallum il-ġurnata wkoll. U stajna wkoll naqsmu wkoll l-esperjenza tiegħek u l-idejat tas-studju wkoll ħriġ is-sena l-oħra wkoll inti. Grazzi Christian. Grazzi wkoll il-Vinny li kien magħna wkoll fl-aħħar parti fl-ewwel parti ta' dan il-programm l-Lokal Angle. Ser inkompli b'aktar intervisti kif ngħidu nirritorna. Ebqgħu hekk.